Il-Partit Demokratiku ħareġ jikkundanna deċiżjoni tal-Awtorità tal-Ippjanar li lanqas biss ittieħdet. Fi stqarrija l-Partit Demokratiku qal il-Prim Ministru kellu jiddeplora l-permess li ngħata għal dar tal-Anzjani bejn il-Għargħur u n-Naxxar inqas minn xahar wara l-elezzjoni ġenerali u dan għaliex il-permess jingħata f'żona barra mill-iżvilupp. Iżda sa issa ma ħareġ ebda permess. Tarax meta l-applikazzjoni li tissir referenza li għattelet qudiem il-bord tal-Awtorità tal-Ippjanar tul il-jum tal-ħamis din kienet posposta u mhux approvata kif qalu tal-Partit Demokratiku. L-iżvilupp propost jitlob għal permess biex timbena dar tal-Anzjani b'234 sodda fuq 4600 metru kwadru tard. Fost oħrajn l-applikazzjoni titlob li jitwaqqa binja abbandonat biex issir din il-binja fuq 3 sulari. L-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi oġġezzjonat għal dan l-iżvilupp. Fl-aħħar xhur l-iżvilupp f'ODZ kien dejjem wieħed kontroversjali u fil-manifest elettorali tiegħu il-Partit Laburista wiegħed li gvern ġdid immexxi minn Joseph Muscat ikun kommess illi ma jsir ebda proġett pubbliku maġġuri barra miż-żona ta' żvilupp.